kienu il-żewġ persuni tal-istess sess għandhom jingħataw id-dritt ta' unjoni ċivili bejniethom. Hemm bżonn liġijiet li jirrispettaw il-minoranzi. Irridu we stand up għall-minoranzi fuq kollox. Ħajkunu qed jgħixu f'pajjiż fejn l-ugwaljanza mhijiex kelma miktuba fuq karta imija valur illi ngħixuh ta' kuljum. Daħħalna l-libertà ċivili ta' u l-liġi tal-Unjoni ċivili ġewwa pajjiżna. Dik tiswa bħala sens ta' Ewropeiżmu aktar milli tista' tiswa kwalunkwe bandiera bit-12 stilla.